Jisimha Christine Said li żar vittma tal-COVID f'pajjiżna, tfajla ta' 30 sena li kienet residenta fid-dar tal-Providenza. Fil-fatt l-aħbar tal-mewt ta' Said ħalli ġerħa kbira fost dawk kollha li ħadmu fid-dar tal-Providenza li sellmu l-memorja ta' Christine Said u waslu l-kondoljanzi lill-qraba tagħha. Id-dar tal-Providenza spjegat li l-aħħar tislima li tfajla natatilha fis-satejn ta' wara nofsinhar fil-Knisja Arċipretali tas-Siġġiewi. Apparti din it-tfajla tilfu ħajjithom żewġ persuni oħra, mara ta' 83 sena li kienet rikoverata fl-isptar Mater Dei u raġel ta' 67 sena li kien rikoverat fl-isptar Monte Carmeli. Dan ifisser illi l-imwiet kawża tal-virus f'pajjiżna żdiedu għal 311. Intant huma 192 il-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna li ġew irreġistrati bejn l-erba' u l-ħamis. Din iċ-ċifra ittella l 21,724 in-numru totali ta' persuni li ħadu l-virus f'Malta sa mill-bidu tal-firxa tal-pandemija fil-Gżejjer Maltin. Fl-istess perjodu ta' ħin fiequ 185 persuna biex issa huma 18,905 dawk il-persuni illi fiequ. Bekk il-każi attivi issa jammontaw għal 2,508. Għan fil-waqt li tul il-jum tal-erba ingħataw 2,783 vaċċin, b'total ta' 22,501 jingħataw it-tieni doża 734 tul il-jum tal-erba. Bi 43 mewta matul ix-xahar ta' frar sissa u 639 każ ġdid fl-aħħar 3 ijiem biss. Il-Gżejjer Maltin sfortunatament jinsabu ferm il-bot mill-bidu ta' normalità illi wieħed il-Prim Ministru Robert Abela. Il-bieraħ ukoll Prim Ministru qed li dak li hu iswed qed li hu iswed, dak li hu abjad qed li hu abjad. Ekku dejjem. F'Mejju qed il-fatti kif huma. Jien dejjem kont konsistent, minn Marzu nkunu nistgħu nibdew mixi lura lejn ir-ritorn għan-normalità. Diskors illi jikkontrasta mas-sitwazzjoni li qed jaffaċċjaw is-sidien tal-barijiet li kienu mweda inqas restrizzjonijiet minn Marzu għax, skont Abela, l-ekonomija ta' pajjiżna sa Marzu kellha tkun sabet saqajja. Sa Marzu irrid nara li l-ekonomija tagħna tkun irpiljat sew. Pajjiżna qegħdin ngħixu f'ġenna. Francesco Catania, Net News.